Il-Gvern irnexxielu joħroġ il-pajjiżna mill-proċedura ta' deficit eċċessiv mingħajr ma wolla taxxi. Dan sqarru l-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervent telefoniku fuq One Radio. Huwa spjega kif meta l-Partit Laburista tela fil-Gvern sab sitwazzjoni fejn amministrazzjoni nazzjonalista kienet qed tonfoq aktar milli ddaħħal. Għaldaqstant il-Gvern kellu jikkonvinċi l-Kummissjoni Ewropea li f'sentejn l-ekonomija ta' pajjiżna kienet se terġa' tirpilja. Kienu meta wrejnihom il-pjani u l-proġetti tagħna ikkonvinċejnijom u tawna dawn is-sentejn. Għallulna ġifieri ħanżommukom sentejn isu biex ngħidu hekk nas fuqkom biex naraw jekk irnexxilkom. U f'dawn is-sentejn issa li għaddew dawn is-sentejn wettaqna dak li wedna. Hawnhekk il-Prim Ministru semma kif l-ekonomija se tikber permezz ta' miżuri bħal childcare centers b'xejn tnaqqis darbtejn fit-taxxa ta' dħul u t-tneħħija tat-taxxa tal-boll. U fil-waqt li għamilna dan kollu irnexxielna li il-finanzi tal-pajis inġibuhom verament fuq sisin sodi mhux bil-kliem imma bil-fatti. U dan għamilni għaliex kabbarna l-ekonomija tagħna, illum il-ġurnata l-ekonomija tagħna kibret qed tikber 4 darbiet aktar milli qed tikber l-ekonomija Ewropea. Il-Prim Ministru refera wkoll għal dak li tiġri fil-Greċja u semma kif pajjiżna flimkien mal-Ġermanja huma l-aktar żewġ pajjiżi li huma esposti għad-dejn tal-Greċja. Għalli t-tnejn waqt is-summit fi Brussell, il-Gvern Malti se jkun qed jara li jintlaħaq l-aħjar ftehim mal-pajjiżna u biex il-Greċja tibqa' fiż-żona euro. Jekk tgħidli illum x'inhi l-ixxu għalija l-ixxuwija kif naraw li dak li akkustajna matul dawn is-sentejn ta' ħidma ekonomika ma jiġix b'xi mod jew ieħor imminat dak li jiġri f'pajjiż ieħor.